Il-pjan tal-bini ta' skejjel ġodda f'Malta jolqot numru mhux ħażin tal-popolazzjoni. Sezzjoni kbira fil-fatt, għaliex 32,000 subien u bniet imorru l-iskejjer pubbliċi u għalhekk jekk tieħu żewġ ġenituri u forsi tliet nanniet qed nitkellmu fuq 150,000 persuna li huma interessati f'dan is-suġġett. Fil-ħames snin bejn l-2008 u l-2013 sar 52 miljun euro xogħol fuq skejjel ġodda jew refurbishments, jiġifieri 10 miljuni fis-sena. F'din il-leġislatura, fit-tliet snin li għaddew s'issa, saru 41 miljun tiġa. U aħna għandna pjan illi aħna żguri li samwet illi namlu b'50 miljun oħra f'dawn is-sentejn, tant li sal-aħħar ta' din il-leġislatura inkunu investejna 91 miljun. Jiġifieri 18 il-miljun fis-sena, żieda ta' 80%. Imma f'numru ta' skejjel, xi jfisser dan lill-ġenituri, xi jfisser? Jfisser li fejn lajta qabel kienet skola ġdida kull sena, aħna f'din il-leġislatura sa nkunu wettaqna 13 il-skola ġdida, jiġifieri minn waħda fil-sena sa nkunu tlejna 2.6 skejjel fis-sena. Dan għaliex li modernizzar il-ħajja moderna dak li saqsi għaliex qabel sar investiment tant kbir fl-isptar. Għaliex in-nies kienet qed tajjat għal progress f'dak li huwa saħħa. In-nies qed tajjat ukoll għal progress għal dak li hija fl-edukazzjoni. Però minn barra li nibnuhom biss, għandna wkoll nibdew naħsbu minn issa illi nagħmlu manutenzjoni ta' kuljum biex intawlu l-ħajja ta' dawn il-proġetti ġodda, mhux inħalluhom isiru suf, imma inżommuhom biex ingawduhom għal kemm jista' jkun żmien għal futur ta' tfal tagħna.